Di la Jolbi enatini lewa tatar mimlia bitarif tasewa sabi al-haya متاعي مبنية بمحبة الله لها رألية عينة لا أجمل يوم مدوانا وهي الدنيا عالية وعالي. Presenta tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li maħabba tal-la l-Missir u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom inkoll. Miegħek ukoll. Merħba f'dan is-santwarju għal din il-festa solenni tal-qalb imqatta ta' Ġesu. Fej Alla jurina dejjem imħabtu. Għax min jaċċetta u jemmen li Alla mħabba ma jistax ma jħobbx. Imma aħna bnedmin nistgħu noqsu. Walek biex niċċelebraw kif jixra mal-laqgħa tagħna mal-mulej li hu mħabba nitolbuh maħfra taħtijietna. Mulej, inti triq lejn il-missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu, int il-verità u id-daw tagħna. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej, int l-imħabba u l-ħnina tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ifaħru l-mulej. Glorja lill-Alla. Flori ta' smewit u paċi fl-art il-ħedmin ta' rida tajba. Infaħru, imberku, nadoraw, natubġi. Irrodulek ħaj għal-glorja kbira tija. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla missir li tista' kollox. Mulej jiben waħdini f'Ġesu Kristu. Mulej Alla mħaruf talla bejn il-missir. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-Logħla f'Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Il-udissa din nofruwa għall-erwieħ tal-familji ċifaj magro. Nitolbu. U Alla tista' kollox. Il-qalb ta' ibnek mimlija b'kull virtu, ita ġeħ kbir għalina l-bnedmin. Għamel li din il-qalb għajn ta' doni ta' sema, timlilna b'kull grazzja u li aħna nżommu dejjem u d-djemajnejna il-ġid kbir ta' mħabbitna għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li u Alla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mose kellem lil poplu u qal: Inti poplu qaddis għal mulej Alla tiegħek minn fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art. Lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu. U il-mulej taxxaq bikom u għażilkom mhux għax kontu kbar fil-att iżjed minn kull poplu ieħor, għax intom li xken fil-att fost il-popli kollha.
Iżda il-mulej għażilkom għax ħabkom u għax rid iżomm il-ħalfa li ħalef lil missirijietkom. Biex għalhekk il-mulej bid qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-jasar, minit il-Farun, is-Sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li il-mulej Alla tiegħek u Alla il-fidil li jżomm għal 1000 nisel il-patt u bit-tieba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Imma jitħallas f'wiċċhom stess mill-edewwa tiegħu billi jeqridhom. Ma joqgħodx jitlajja mal-għadu tiegħu, imma f'wiċċu jitħallas minnu. Ħares mela il-kmandamenti u l-liġijiet u d-digreti li jiena illum qiegħed nordnalek biex tagħmel kif jgħidu huma. Il-kelma tal-mulej. It-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. It-tieba tal-mulej dejjem għal dejjem. Birek ruħ tiegħi lill-mulej, qalbi kollha inbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi lill-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. It-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdi lil ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u bil-ħnina. It-tieba tal-mulej dejjem għal dejjem. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu, l-emejjel tiegħu lil-ulied Iżrael. It-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jgħaddak u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqna, ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqu sunitna. It-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu lil xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb mwiet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla għax Alla mħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma għax ħabna u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Eżis, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma raf, imma jekk inħobbu lil xulxin u jgħammar fina, u mħabbtu jsib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna namru fih u hu fina għax tana s-sem mill-Ispiritu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bat lill-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqal li Ġesu u li ben ta' Alla, Alla jgħammar fih u hu f'Alla. U aħna għarafna l-imħabba li Alla għandu għalina u emmennija. Alla mħabba u min jgħammar fl-imħabba jgħammar f'Alla u Alla fih. Il-kelma tal-mulej. It-tifħid lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. Alleluja, alleluja, alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Gloria di F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ ħbajthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk oġbok, kollox kemm moti lili minn missieri u ħadd ma jarraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf il-missier jekk mhux liben, u dak li lilu liben irrid jarrafulu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena irresseqkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għax xjen ta' qalbi ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristi. Idin niċċelebraw din il-festa tal-qalb ta' Ġesu. Biex nifmuha, rridu nagħmlu daqsxejn ħsieb fuq ir-rol ta' din il-festa għaliex il-climax tal-liturġija tal-Knisja, il-moment qawwi tal-Knisja, huwa lejt. U lejt li jiċċelebraw għal 50 jum. Tispiċċa bil-festa sollenità tal-Pentekoste. Imbagħad għandna tliet festi importanti biex narfu ftit minnu Alla tagħna. Għandna il-misterju tas-Santissima Trinità, u mbagħad kif iċċelebrajna l-ħadd li għadda il-korpus, jiġifieri Alla tagħna huwa dak il-ħobs u x-xorb tal-ħajja, u llum għandna il-qalb ta' Ġesu fejn jurina verament kemm Alla huwa imħabba. Hemm ħafna xi ngħidu fuq hekk, jien nixtieq nuqaf ftit fuq ħsieb wieħed għaliex il-qalb ta' Ġesu tirrifletta fuqna dik li mħabba li Alla għandu u li jurina permezz ta' Ġesu, kif smajna fil-Vanġelu. Ħadd ma jaf lill-missier jekk mhux liben u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier u dak li jrid jarrafulu. U rridu nagħmlu ftit riflessjoni narwa interessanti għaliex forsi hija l-qofol. L-ewwel nett, kull bniedem għandu Alla tiegħu, id-divinità tiegħu. Hekk kien min-natura, il-bniedem iħoss il-bżonn ta' Alla, tad-divinità. Din hija l-istorja primittiva u għadha tal-lum. Anke dawk li jgħidu li ma jemmnux f'Alla, imma joħolqu Alla lihom. Fil-każ tagħna żisbieb għandna xi ħaġa differenti ħafna u hija iżbaħ minn ħafna minn dawk li jgħidu li jemmnu f'Alla. Għaliex? Nistaqsu min huwa Alla tagħna. Jekk smajna b'attenzjoni l-qari tal-lum, il-ħin kollu jdu mhux aħna ħobbu l-Alla, imma Alla iħobbna għax Alla ħabna minn qabel li ħobbu aħna, jiġifieri Alla tagħna ma nażluħx aħna, huwa Alla li jażilna biex inkunu il-poplu tiegħu, għax Alla li huwa mħabba qiegħed jurina kontinwament kemm verament iħobbna. U meta aħna nesperjenzaw li Alla verament ħabna, ma nistgħux ma nħobbux, imma huwa Alla li jażilna. U smajna sentenza sabiħa ħafna fl-ewwel qari fejn jgħid Mosè wara li ħeles il-poplu tiegħu minn jasar tal-Eġittu u mbagħad taħ l-10 mandamenti għax Alla għażel li jeħles
il-poplu tiegħu minn dak il-jasar, walla għażel li jkun Alla-sit fejn ta' dawk l-10 kmandamenti jew l-10 kelmet ta' mħabba. Din l-expression, is-sentenza li smajna tgħid lilek għażlek il-mulej biex tkun poplu miksub tiegħu għax iħobbkom. L-inizjattiva hija mhix aħna għandna bżonn ta' Alla, imma Alla irrid jurina kemm iħobbna, u meta jurina kemm iħobbna inħossu bil-fors il-ġibda lejh. Għaliex kif Alla bat lill-ibnu għax iħobb id-dinja mhix biex jiġġudikaha, mhix biex jikkondannaha, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu jgħidilna. Għax Alla dan huwa illi gratuitament iħobb kif jaħfer lilna mhux għax biss nitolbuh maħfra, imma dejjem les li jaħfrilna. U għalhekk ukoll Ġesu kien qal lid-dixxipli tiegħu: huwa jien li għażiltkom u mhux intu għażiltu lili. Dan il-ħsieb nixtieq li jkun daqsxejn iktar f'moħħna. Immaġinaw kemm inħossuna kontenti meta nafu li persuna tħobbna qabel kollox u tħobbna verament. Jekk għandna din ir-relazzjoni ma' persuna li verament tħobbna, jien lest li nagħmel kollox għalija. U għalhekk aħna rridu nkunu aware li Alla għażilna bħala poplu tiegħu. U għażilna kif smajna wkoll fl-ewwel qari biex għax konna poplu qawwi. Il-Knisja hija forsi biex ngħid ħafna it-10% tal-umanità. Imma Alla għażel din il-Knisja li inna poplu tallu u fdina permezz tal-mewt u l-qawmen ta' Kristu. Hemmhekk urinna l-imħabba kbira u hemmhekk naraw il-qalb ta' Ġesu minfuda b'dak is-sejf, dik il-lanza fejn jgħidilna San Ġwan minn dik il-qalb ħareġ dem u ilma. U dak tfisser li Alla tagħna kollox, anzi tagħna lilu nnifsu għalina. Għalhekk Alla żilna għax iħobbna. U allura smajna wkoll fit-tieni qari illi l-imħabba ġejja minn Alla u min iħobb jgħix għand Alla. Meta narfu li Alla verament iħobbna, aħna nsiru it-tabernaklu, l-amara tiegħu li jgħix fina. Allura hawnhekk ukoll tiġina daqsxejn ta' mistoqsija. Imma jien verament inħossni maħbub minn Alla? Jien meta nonqos, meta jien inħossni dgħajjef, inħossni maħbub minn Alla, jew forsi għadna nibża illi l-mulej se jakkastigani. Il-mulej quddiem id-dnub taf x'jagħmel jaħfirlek għax iħobbok. U jaħfrilna mhux għax ngħidulu mulej ħnina biss, imma qabel ma ngħidulu ikun diġà maħfura. U għalhekk min jesperjenza li verament Alla jaħfirli kollox, ma nistax ma nħobbux. Għax anke l-kmandamenti mhumiex biex nagħmlu ġeħ lil Alla, imma biex ngħixu ħajja serena għax falla biss insibu din l-imħabba u falla biss insibu s-sens ta' ħajjitna. Għalhekk eżies din il-festa tal-qalb ta' Ġesu. Inħossuna magħżulin għax maħbubin u għax maħbubin jagħtina ħajtu għalija. Hekk għexet Marija meta għarfet li Alla ħabba għażilha biex tkun omm Alla, x'qalet? Hawn jien. Aħna li ġejna hawnhekk f'dan is-saltarju nistgħu ngħidu qegħdin ngħidu hawn jien. Imma meta ngħid hawn jien, irrid inħossni maħbub u maħfur għax iħobbni l-mulej. Jalla,
meta naraw anke dik il-figura tal-qalb ta' Ġesu, naraw li Alla għażilna biex inkunu il-poplu qaddis tiegħu. Flimkien inqumu bil-wifqa u nistqarru l-fidi. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, il-Mister mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Il-Mister mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u beħsar kollox. Niżel nismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, meti di flok, u fit-tielet jum għamil menu wieħed u t-għoddu qazza. U tela s-sema qiegħed fil-lemin tal-Missier. U għandi jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salta tiegħu ma jkellix. U fil-Spiritu Santu u mulejni il-ħajja. Missier u mill-liben. Jum weġġa fl-imkien mal-Missier mal-liben u li jitkellem fuq il-profeti. U fil-Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma'mudija waħda l-maħsuda d-dubiet. U nistgħu nalqgħu mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżiż, fil-waqt li niċċelebraw l-imħabba ta' Kristu għalina fuq is-salib, ejjew irresqu t-talba tagħna quddiem il-Mistier ta' ħnina u Alla ta' kull faraġ. U nitolbu, Sultan ta' mħabba bla es, ħen għalina. Sultan ta' mħabba bla eda, ħen għalina. Għal-Knisja, sabiex tkun sinjal tal-imħabba ta' Kristu u permess tal-fejqan fl-Ispirtu għal kull bniedem nitolbu. Sultana ta' mħabba bla es, ħen għalina. Għal-bnedmin li tilfu s-sens tal-imħabba. Għal dawk il-bejda twebbisilhom qalbhom u jinfirdu minn Alla u mill-proxmu nitolbu. Sultan imħabba bla is ħen għalina. Għal-mitimmin biex iresqu bil-fiduċja lejn Alla li hu l-Missier ħalin u jsibu l-paċi tal-qalb fis-sagrament tal-qrar tal-maħfra nitolbu. Sultan imħabba bla is ħen għalina. Għalina fl-imkien ma dawk ma' qudimana bil-mezzi soċjali biex nixorbu minn milja ta' Kristu li fuq s-salib nissilna bl-ilma u bl-Ispirtu u fl-Ewkaristija. Jitmana il-ġisem u d-dem tiegħu nitolbu. Sultan imħabba bla is ħen għalina. Għal dawk il-pellegrini li jitolbuna hawnhekk li tolbu għalihom. Speċjalment dan l-aħħar jiem talbuna li xi wħud illum għandhom min jistenna riżultat importanti u oħrajn għandhom se jaffrontaw operazzjonijiet daqsxejn diffiċli. Jalla l-mulej bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu idhom idej fuq il-professuri biex bħal bnedmin responsabbli tal-missjoni tagħhom kif nafu ħafna minnhom hekk ukoll il-pazjenti ikollhom fiduċja fil-ħnina u l-imħabba ta' Alla. Għal dan nitolbu. Sultana ta' mħabba bla es ħen għalina. U fl-aħħar nitolbu skont l-intenzjoni personali tagħna. Missier ta' tjiba u ħlewwa bla tarf. Għatina li nixorbu mill-qalb ta' Kristu minn fuq s-salib. L-arfien sħiħ ta' mħabba għalina biex nġeddu bl-Ispirtu għaddis tiegħek u nwaslu l-ħutna għal-fidwa tiegħek bi Kristu Sidna. Hobsun bit edin ofrulek Alla kbir Missier ħalin.
Sumbi rigatang haba Adnam haba ritinti Birekin tilfet adnidem Ufidweya roduslim Hatun haitu kolatiye Tinal awa tablat mim Imbirek int mulej alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-jubitek tajtna dal-ħob ta' din nofrulek. Frotta l-artu xol il-bnidem li minn Israelina il-ħob tal-ħajja. Imbirek int mulej alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-jubitek tajtna dal-imbit ta' din nofrulek. Frotta d-dilja u xol il-bnidem li minn Israelina il-xorb tal-ruħ. Itolbu ħuti biex il-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mister li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn imħabba bla jes tal-qalb ta' ibnek il-Aziz biex il-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek ikun joġbok u jipattilek għal-ħtijietna. Bi Kristus idna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżukħar lil-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xiera. Sewwa u xiera ta' sew mulej mis-sera għaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u daġit ta' salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħar bi Kristus idna. U meta ntrefa fuq is-salib bimħabba tal-aġeb tal-ilu nnifsu għalina. Min ġembu minn fuq xerred dem u ilma u ħarġu is-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn il-qalb minn fuqda tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli u l-bnedmin ta' rida tajba infaħru u ntennulek bla għeda. Għaddis, għaddis, għaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Fil-oli ta' smawiet. Għaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u għal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xerret għaliku għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew ksama tiġi fil-glorja. Għalek aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħajr, għax oġbok tilana hawn quddiemek biex nagħduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'disewwija
li inna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar fħutna tal-familji ċifaj Magro li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll fħutna benefatturi u qrabatna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-sebtiek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsabħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-seli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien ejjew irroddu ħajr il-mulej li għażilna bħala wlidu. Dan arrafna Ġesu u dan il nistgħu ngħixu għax meta nafu li l-imħabba ta' Allija imħabba paterna, allura bil-qalb ukoll aħna inħobbu lil xulxin bħala uliet tal-istess mister. U għalhekk nitolbu missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li tritid kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafu l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fil-ġrib iżda rizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi bizmina biex nkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħalilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu l-aqda li jint trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Ġesu kun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla. Talla li tneħid nubiet ta' dinja henna lina. Ħarruf talla li tneħid nubiet ta' dinja henna lina. Ħarruf talla li tneħid nubiet ta' dinja għatina l-paċ. Danu Ġesu li jagħti ħajtu għalina. Danu l-ħarruf talla li jneħħi d-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għal dil-ikla tal-ħarruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun Il-ġisem ta' imfejqa. Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Tina ħlewa tal-isna tas-sema
biex il-ġieħ li jixraq lek natu. Għal-ħanina li tader li tafer, kif ħabbejtna nixtiequ nħobbu. Għal-imqazza ta' Ġesu li berik titfaċċi. Kebesina nar tamħabtek, zomna mija kif ħadni. Biex tifdina mill-jasar ewlieni, ta' missirek l-amara ħallejt. Int li taxxa is-sema biġmielek, ta' suritna fil-faqar il-bejt. Għal-imqazza ta' Ġesu li berik titfaċċi. Kebesina nar tamħabtek, zomna mija kif ħadni. Qalb ta' Ġesu ħanina, għamel imħabtek tikber fina. Gloria al-Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li sagrament tal-imħabba tijek iħedġiġna bimħabba għaddisa. ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitalmu naraw lilu l-fotna u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel nirċivu bl-imħabba l-barka ta' Alla tal-aħħar, nitolbu l-Madonna ta' Pinu tħarrisna biex il-man tagħha, l-imħabba tagħha ikun dejjem fuqna u li aħna nkunu aware ta' din l-imħabba. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Il-birkejn fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbi, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Il-birkejn fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbi, issa u fissija tal-mawtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Il-birkejn fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbi, issa u fissija tal-mawtana, amen. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek dejjem zom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj l-Alla. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Slima liko ġbejman għazza, en offerta l-bredmi, en offerta l-anġi kolla, għax għaw kol tal-alħani. Ave